Il-proġett ta' triq Xlendi Fgħawdex tlesta 5 snin tard u ġie jiswa 3 miljun euro u nofs iktar minn kemm kien stmat. It-talba biex jiġi ppubblikat il-kuntratt tax-xogħol fuq din it-triq kienet saret fil-Parlament mill-Partit Laburista. Wara li Tonio Fenech dak iż-żmien Ministru tal-Finanzi kien qal li dan ma setax isir jekk mhux bil-kunsens tal-kuntratturi, il-Partit Laburista talab lil Fenech biex jikseb il-parir legali tal-Avukat Ġenerali f'dan ir-rigward. Fil-Parlament, Tonio Fenech kien qal li se jitlob dan il-parir u jimxi fuqu, iżda sakemm spiċċat il-leġislatura, dan il-parir baqa' jinżamm mistur. One News jinsab f'pożizzjoni li jagħti d-dettalji tal-parir li l-Avukat Ġenerali tal-Gvern Nazzjonalista dwar il-pubblikazzjoni tal-kuntratt dwar ix-xogħlijiet fi triq Xlendi Fgħawdex. Sorsi qrib l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ikkonfermaw ma' One News li fil-parir tiegħu fl-aħħar parti tas-sena 2011 l-Avukat Ġenerali kien qal li setet instabet soluzzjoni bilanċjata. L-Avukat Ġenerali kien ta' parir lill Gvern Nazzjonalista biex il-kuntratt jitpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra u minnu jitneħħew partijiet kummerċjalment sensittivi. One News huwa informat li l-Avukat Ġenerali kien qal lill-Gvern Nazzjonalista li l-kontabilità pubblika fil-kuntratti tal-Gvern hija importanti u li dan iġib miegħu l-ħtieġa li jintlaħaq bilanċ bejn dik li hija informazzjoni konfidenzjali u kontabilità pubblika. Gvern Nazzjonalista iżda għażel li jinjora l-parir li taħ l-Avukat Ġenerali, bil-konsegwenza li kuntratt ta' xogħol li l-ispiża fuq żdiedet bi 350% minn kemm kien stmat baqa' qatt ma kien ippubblikat.